milli għandna ta' 6 week challenge, għamel xejn congratulations Marika, proset tassew, ikollok tgħid mill-ħedja għal-video. X'wasslek biex tajt tisma' jiena wasal iż-żmien, it-teġdiet, illi nagħmel xi ħaġa. X'kien qed idejjek, x'ma kienx qed jogħġbok fik, xi xtaqt inbidel Marika. Jiena ma dejjem nisib, ma nagħti tfal, u dejjem ma mandiwok, u jiena li għamma ġensib. Dejjem nħossib it-tfal, dejjem għandna nżammiet għalihom, għal-raġel, għal-familja, tal-madwari, u jiena li dejjem għall-aħħar. Fajnej, ma insomma, da xejn fil-Facebook, da xejn il-video kollu wara x-xogħol, u internet vertawhom, ma hemmhekk tħajjar biex nagħmel is-speech challenge. Tajjeb ħafna, jiġifieri inti kont qed tħoss li għax ma kontx qed tagħti lilek innifsek. Ikkawżalek forsi dik id-dea, il-feelings li ma iktar kienu tdejqu. Marika x'inhi Jiena bdejt niżid fil-peace. L-istress li kelli ma kelli iktar, fajt għamilti sajt waħdi, iżda ma nixtiex. Ma qed xi ħadd xejn. Bażikament qed nixtieq xi ħadd professjonali Napprezzaw ħafna. Ikollok tgħidilna waqt il-challenge issa iktar milli qabel jew wara waqt. X'kont qed tħoss forsi jekk bdejt anke tinnota x'differenzi, x'kien qisu hekk l-andament ta' waqt dak is-siġġett. ħaġa li ġejt jiena minn naf li ġejja l-challenge, naf li ġejja li jkun xi ħaġa li ġejja li kuraġġ. Waqt il-sessions vera kont pjaċir għandu ġodda, bdejt inħoss tajjeb ħafna ġdejt mill-ewwel nara differenza mill-ewwel session bażikament. U ħassejt li tajjeb, u kellha bdejt inħoss tajjeb tajjeb li ġej u nagħmel il-sessions. Dan ġej. Ikollok tgħidli issa li qegħdin għandu ta' għaddejja l-ossiġġimat tiegħek. X'differenzi ngħid? X'differenzi qed tħoss? Forsi xi ħadd reklamatu għalek, għandi fidejk. Differenza kbira, għax ħassejt li nħossni ħafifa, nħossni iktar attiva, issa li naf kif għandi ieħor wara li għal xinta u ma nisib li kelli kif għandna nieħu kollox. Nħossni li tajjeb ħafna, nħossni tajjeb ħafna, fis-sens u beħseb li jkompli għax ma rridx nitlaq. Għalhom qed nagħmel biex inkompli attiva. Fil-fatt biex nitosbu daqsxejn li qed tgħidli mal, illi kemm importanti illi l-ewwel siġġimattiva il-bidu huwa li tajjebes, il-bidu huwa l-aktar li għandna bżonn nagħmlu sforz, però l-bidu huwa biss qisu ta' induttatura għal dak li verament hemm bżonn u li hemm bżonn huwa li dak li tajjeb li nagħmlu nibqgħu nagħmlu. Jiena nemmen li jrid ikun hemm xi ħadd jikkontra, jrid ikun hemm xi ħadd professjonali li jagħmel, għax għalkemm orajt nagħmlu fuq l-internet u l-information. Però dejjem meta tkun waħdek dejjem waħdek isek vera ma tistax tagħti punt, imma meta jkun hemm xi ħadd qed jgħalmek, qed jgħidlek kif għandek tiekol. Dejjem għandek iktar kif attent. Iktar titgħallem u iktar Ikollok tgħidli kiex il-nies fiżiċi illi rajt fihom Marika daw is-siġġimat. ċertu case ma kienx jiktub li kont għandihom l-aħħar. Eżampju. Diskrivi ma ħadhomx. Sewa. Proset tassew. U fil-fatt Marika, minkejja illi anke bħala pis ma bnidlitx ħafna. L-akbar bidliet li rajna f'Marika kienu bidliet fiżiċi, allura li Marika għażilja bħala waħda mill-winners taċ-challenge tagħna. Tajjeb winners mhux bil-forsi kollha waħda fil-każ tagħna, winners jista' jkun hemm ħafna jew jista' jkun hemm ħadd. Alla res ma jkun ħadd għax nisfamna ruha. Tajjeb. U għaldaqstant iva Marika kienet waħda minn ħafna winners illi anke kellha f'dan il-challenge. Marika nippreżentalek il-check tableau ta' 30 sekonda. Marika, nifraħlek, ngħidlek proset għax inti waħda bil